Malli ħareġ ir-riżultat elettorali tal-2017, partitarji Laburisti kienu marru jiġru jiċċelebraw quddiem il-Bank Pilatus. Illum dan l-istess bank ġie multat aktar minn 4.9 miljun euro minħabba nuqqas serju u sistematiku li jimxi mal-liġijiet kontra l-ħasil tal-flus. Din il-multa kienet konfermata f'avviż ippubblikat fuq is-sit tal-FIAU. L-avviż jgħid illi huwa ta' tħassib serju l-fatt illi il-bank kien laxk fis-sistema tiegħu ta' due diligence fuq il-klijenti. L-FIAU nnota wkoll ir-rabtiet inkwetanti li kellu l-Bank Pilatus mal-Armenja, l-Azerbajġan, il-Ġorġja u parti minn nofsinhar tar-Russja. Kollha postijiet konsidrati bħala li jirrappreżentaw riskju estrem għal ħasil tal-flus. Mala ħarġet din l-aħbar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg fisser kif l-iskandli tal-Pilatus kienu raġuni oħra li x'pajjiżna spiċċa fuq l-lista l-griża. Minħabba fekk ħafna negozji u familji onesti diġà bdew ħossu l-impatt ta' dan il-grey listing u ansista li bħala Prim Ministru jassigura li l-istituzzjonijiet kollha jagħmlu xogħolhom fil-ħin u kif għandu jkun u bl-azzjonijiet li jittieħdu u bil-kredibilità tal-Partit Nazzjonalista Malta titneħħa minn fuq il-lista l-griża f'temp ta' 90 ġurnata.